Il-Ministru Konrad Mizzi spiċċa jammetti li hemm problema kbira l ħaddiema tal-ground handling dan wara li s-sitwazzjoni nkixfet fl-aħħar jiem minn Net News fejn ġie żvelat li nħarġu rosters inumani għal dawn il-ħaddiema. Daw il-ħaddiema jilmentaw fuq bażi ta' roster, fuq bażi ta' ħin, xi qed isir min-naħa tal-Ministeru min-naħa tiegħek biex din il-problema tiġi riżolta f'qasir żmien. Tajb li ngħid li l-ħaddiema tal-ground handling qegħdin f'kumpanija ġdida li jisimha Ermolta Ground Handling Services. 50 ġimgħat l-issues ikunu sorted u l-work practices ikunu defined skont il-collective agreement li ġie firmat. Is-sitwazzjoni eskalat kif il-ħaddiema tas-sezzjoni ġdida responsabbli mill-ground handling l-Ermolta Aviation Services esprimew rabja l-mod kif qed jiġu trattati mit-tmexxija tal-kumpanija. Din il-kumpanija l-ġdida jidher li twaqfet biex tieħu fuqha piżijiet tal-Ermolta ħalli finalment ir-rapport finanzjarju tal-Ermolta juri l-qlieħ. Sorsi li tkellmu ma' Net News għaluna li l-ħaddiema f'din is-sezzjoni qed ikunu mġela jaħdmu shifts ibsa ferm. Sa issa m'hemmx data definittiva meta se tiġi solvuta l-kwistjoni pendenti tar-roster anke għal fatt li s-sitwazzjoni tresqet quddiem l-arbitru. Qed naħdmu biex dan ix-shift u rosters jiġi implementat bl-inqas gombru għal ħaddiema u morna wkoll quddiem l-arbitru biex nassiguraw li there's a fair resolution. Intant il-Ministru Konrad Mizzi repeta biss l-istat ta' fatt mingħajr ma qal xejn kif se jsolvi dan id-detriment għal ħaddiema. Kemm taħseb li ħajdun biex dan id-detriment jiġi żolvut f'qasir żmien? M'hemmx detriment per se. Dawn il-ħaddiema tingħataw shifts li lanqas biss josservaw il-perjodu ta' mistrieħ mitlub il-liġi ta' 11-il siegħa u ikollhom jitlu sansitra għal shifts ta' 4 sigħat filgħodu biex imbagħad jerġgħu jitlu għal shift ta' 4 sigħat oħra fil-għaxija. Importanti li nifirxuhom b'shift li jagħmel sens għal kulħadd. Fid-dawl ta' dan kollu l-Ministru Konrad Mizzi sa ftit ta' żmien ilu kien ftaħar bil-family friendly measures li qed taddodda l-kumpanija iżda żgur li fil-mod kif qed jitħaddmu dawn il-ħaddiema m'hemm xejn family friendly.